Il-Prim Ministru llejla reġa' prova jagħti x-xemx bl-arbil qed jaħrab mill-isfida li għandu qudiemu. Hekk wieġeb il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal kummenti li tal-Prim Ministru Robert Abela id-tlieta filgħaxija lill-ġurnalisti tal-Malta Today. Wara li għattini darba fi ftit sigħat Abela ma kienx komdu jwieġeb għal mistoqsijiet mibgħuta lilu minn Net News, fosthom li jistaqsuh jekk hux se jkun qed jippubblika ir-returns tat-taxxi tiegħu, lil Malta Today Abela qallhom li dawn jinsabu għand l-Speaker. Iżda f'risposta immedjata fuq Facebook Bernard Grech kiteb li l-Prim Ministru jaf li fil-Parlament hemm returns tat-taxxa tiegħu mill-2017 il quddiem biss, jiġifieri minn meta sar deputat parlamentari. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ta' snin ta' qabel huwa biss Robert Abela li jista' jippubblikhom. Grech qal li fil-Parlament m'hemmx returns tal-VAT tal-ebda sena u lanqas rendi kont ta' talbiet ta' refunds tal-VAT li setgħu saru minnu fl-aħħar snin. Bernard Grech insista li issa li l-Prim Ministru nqabad jabbuża mill-pożizzjoni tiegħu qed jara kif jagħmel biex jipprova jiddevja l-iskrutinju minn fuqu. Aktar kmieni Grech kien qal li jekk il-Prim Ministru mhux lest jippubblika dan it-tarif dwaru, allura Robert Abela għandu ħafna xi jispjega. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li bl-ammissjoni li għamel it-tnejn, Robert Abela konferma li uża l-pożizzjoni tiegħu biex jipprova jinfluwenza l-elezzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech qal li tajjeb li Prim Ministru jgħidilna għalfejn m'għamilx l-istess u ma rrapportax lil kollega tiegħu Rosjan Kutajjar wara li ġie allegat li ħadet flus ta' senserija. Għal Robert Abela l-ewwel jiġi l-interess personali tiegħu u dak partiġan, imbagħad jiġi l-interess nazzjonali u huwa għalhekk li ma jistax jaġixxi dwar Rosjan Kutajjar, qal Bernard Grech.